Minna propju hawn isfel fejn hawn diversi servizzi moddija tat-telekomunikazzjoni u anke l-qoħ tal-ilma, xogħol importanti ħafna, forsi ftit jaħsbu kemm hemm ħafna xogħol marbut anke ma' dan il-proġett aħna forsi naraw ftit dak li qed jiġri propju ftit il fuq minna iżda dan huwa wkoll li qed jiġri propju taħt l-art xogħol importanti. Min barra l-bini tal-istruttura s-7 flyovers u dak kollu li se jkun jidher fuq wiċċ it-toroq li hemm fiż-żona tal-Marsa, hemm aktar minn 15 kilometru ta' servizzi ġodda taħt l-art. Fost is-servizzi hemm tat-telekomunikazzjoni u tad-dawl fejn ix-xogħol sar bil-għaqal u bi ħsieb fit-tul. Qed naraw hawnhekk kważi tul ta' ftit aktar minn 3 kilometri ta' cables ġejjin propju min-naħa l-oħra hawnhekk taħt l-art fejn qed isir il-proġett ewlieni tal-Marsa Junction u ovvjament dawn il-cables jistgħu anke jiffaċilitaw ix-xogħol aħjar ta' tekniċi u l-inġiniera jekk ikun hemm anke bżonn iż-żieda ta' servizzi jew anke ħsarat li jistgħu jinqalgħu minn ħin għal ieħor. L-inġinier Xkembri li qed jagħmel supervizjoni ta' din it-tielet fażi tal-proġett tal-Junction Tal-Marsa spjegalna kif saru l-qoħ importanti biex it-toroq u l-flyovers ma jerqux waqt xi maltempata u ġew moddija katusi oħra biex ma jintilifx l-ilma tajjeb għax-xorb. Ħankunu nagħmlu xi 2 kilometri ta' pajpijiet tal-ilma, kif ukoll cables tal-internet, tat-telekomunikazzjoni. Il-Marsa huwa post fejn jiltaqa' kważi kollox, se jkunu għamilna xi 4 kilometri minnhom daw. U wkoll l-ilma tax-xita, kif għadt inti l-Marsa huwa post fejn jiltaqa' l-ilma tax-xita, allura ħsibna għal dan ukoll xi 4 kilometri ħankunu għamilna minn dawn il-katusi tal-ilma tax-xita. Aspett ieħor importanti huwa s-sistema ġdida moddija ta' drenaġġ. Intant, ix-xogħol fuq l-art kompla miexi ġmielu. L-inġinier Xkembri spjegalna kif taħt il-pilastri li se jkunu jifilħu travi miġjuba mit-Turkija issir ħofra li fiha titpoġġa gaġġa tal-ħadid mimlija bil-konkos. Bekk il-pilastru jissaħħaħ biex ikun jiflaħ il-flyovers li huma l-qalba ta' dan il-proġett massiġġ. It-travi tal-konkos qed jiġu manifatturati f'wieħed mit-tliet impjanti temporani li ntramaw fis-sit fejn kienet il-Malta Shipbuilding u l-Freedom Press ftit metri l-bogħod mis-sit tal-proġett. Dawn it-tliet impjanti li se jipproduċu il-parti l-kbira ta' aktar minn 300 travu li hemm bżonn għal flyovers. Bis-saħħa ta' dawn l-impjanti qed jiġu frankati milli jsiru aktar minn 4500 vjaġġ fit-toroq tal-inħawi tal-proġett bit-trakkijiet biex jinġar dan il-materjal. Bekk se jiġu frankati 22 tonnellata tniġġis ta' diossidu tal-karbonju fl-arja għal lokaltajiet tal-madwar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.